L-AAA huwa wieħed minn ħafna santwari tal-annimali li nsibu ġewwa l-gżejjer Maltin. Intqajna ma' Rosalind Aġuż, il-manager ta' dan is-santwarju, u staqsejniha xi ftit domandi fuq l-irwol tagħha. Iżda ntqajna wkoll mal-kelba Cinders, fejn din instabet mormija flimkien mal-ġeru tagħha frazzett. Kella ideja tista' tgħid qiegħda tikkankra u kienet infettata ħafna. Għamilna l-amputation u ġibniha hawnhekk wara għam biex intuha recovery. Ara papiħħom jagħtu jiġu ħamlija tajba u l-mami qiegħda hawnhekk. U seda tgħix ħajja bit-tlet dejn. U bil-mod bdiet timxi bdiet tirrealizza li mista' taqa' fil-bidu kienet taqa'. Imma issa tgħix ħajja ta' kelb normali ġifieri tola miegħek, tagħmel l-arja, kollox normali. Rosalind Aġuż ilha tgħin ġewwa dan is-santwarju għal dawn l-aħħar 7 snin. Iddeċidiet li tidħol hawn fiż-żmien il-vaganzi tal-Milied. U qed tibgħat nibda niġi, spiċajt niġi l-weekends u bħaddejjem inżid, spiċajt niġi matul il-ġimgħa u issa spiċajt niġi kuljum għax il-bżonn tant kemm huwa kbir. Dħalna ġewwa u sibna bitħa mimlija klieb minn kull tip u għamla. Għazza popolazzjoni tal-annimali dejjem 120. Skont kemm nifhom jew indaħlu, għax hija impossibbli li ddaħħal dawn l-ammont kbir ta' klieb qiegħdin iċempluna li hawn kuljum. Ġieli f'xi rata waħda nirċievu 30 annimal kuljum. Is-santwarju jipprovdi ikel, xorb u shelter għal dawn il-klieb kollha. Dawn jirrikjedu ammonti kbar ta' flus li s-santwarju stess irid iħallas. Mexxin totalment minn donazzjonijiet. Meta jifqu l-donazzjonijiet jridu nifqu ndaħlu l-annimali għax ma jkollniex flus nitlu magħhom. L-expenses li għandna huma kbar, eżempju biss jridu niftħu tliet xkejjer ikel kuljum tra' ifut madwar 20 gott soffut. Bħala volontira insibu 5 biss, ikkumparat mal-120 kelb li għandhom bżonn l-għajnuna ta' dawn il-volontira. Xiqul li għandna iktar, però qatt ma rnexxielna jkollna iktar, però mbagħad wara bħala volontira li ġejnuna dak it-tul nofsinhar nassumi li għandna madwar 18 oħra. Ix-xogħol ma jqaf ġewwa l-AAA. Ir-rutina ta' Rosalind tibda minn filgħodu kmieni sa xi tlieta ta' flaxija. Kunhom sakrim iġrat ta' qabel u niftħulhom u nħalluhom jiġru ntuhom ir-ran tagħhom u mbagħad nibdew ix-xogħol. Ewwel nistaqlew il-bedding il-maħmuġ, nibdew naħslu, mbagħad waridu nittimgħu, mbagħad nerġgħu npoġġu l-bedding il-nadif, mbagħad nerġgħu nittimgħu fejn xi jkunu ċerti li koll għandhom l-ikel. Mbagħad nifsu s-soffut u mbagħad fl-aħħar intuhom il-pilloli eżempju jkunu klieb jedna kif sewwejnihom intuhom antibiotics. Il-120 kelb jinżammu ġewwa l-gaġeġ e kif itilqu l-volontira. Huwa importanti li l-annimali mhux ġest daħan jew hawnhekk u tfajnihom fuq xulxin. L-annimali daħan jew rridu nieħdu ħsiebhom u rridu ntuhom id-dinjeta tagħhom li jgħixu ġifieri ħajja worth living għall-inqas. Għalkemm hawn charity clinic li tagħti għajnuna lil kull santwarju, xorta waħda li AAA jrid iħallas għall-ispejjeż mediċi oħrajn. Il-maġoranza ta' neuters iwa mil-buttana, il-mediċini kolla mil-buttana, l-examinations mta' jirraħħom nal-vet kolla mil-buttana. Zaza, fil-sajf, jew anqas fil-weekends, ejja u għadu daqqatit is-santwari, jek ma jew jekk ma tistgħux tagħti daqqatit, ejjew imqar araw xawn. Jekk għandek il-pets l-huma n-nies sewwihom.
Edin jitwildu ammont kbir ta' papis u dawn l-ammont kbir ta' papis mawx djar għalihom. Kelba waħda tista' kull 6 xhur ittik 10 papis mawx dawn id-djar kollha. Qabdu l-petta ma kontux jgħidu bnetti ma joħroġ u sewwuh ma sewwuhx biss. Ħassewih biex ma jkollix papis, issewih biex ma jkollix cancers u mart flu u dawn l-affarijiet oħra. Jekk għandek kelb, żommu għal-ħajtu. Jekk m'intix lesta li dan il-kelb il-papi li għandek quddiemek qed tadotta ħaddieħ 13-il sena sakemm jgħix, sakemm l-aħħar ta' ħajtu, tadotta xejn. Biex tadotta ħissa wara 3 snin, wara 6 xhur wara 5 snin, tarmih fi triq jiġi b'santwarju, tadotta xejn. Darb qalb kbira tista' tkun int ukoll.